Skit totali mill-Aġent Kummissarju tal-Pulizija Carmelo Magri. Dan kif wara 24 sija li Net News bat serje ta' domandi dawn baqgħu mhux imwieġba. Mistoqsijiet li kolli jittrattaw l-aħħar żviluppi dwar l-iskandlu ta' 17 Black u l-miljuni li għaddew wara x-xiri tal-Wind Farms. Il-proġett fil-Montenegro huwa wieħed li sewwa lil pajjiż 10 miljuni u li wara kien hemm Konrad Mizzi, Keith Kembri u Joseph Muscat. Net News saqsa lill-Pulizija jekk immedjatament wara li ħarġu d-dettalji ġodda minn Reuters batux għal Muscat biex interrogawh. Saqsejna wkoll jekk investigawx il-Keith Kembri u lil Konrad Mizzi. Iżda dwar dan kollu skit totali mid-depo u l-Aġent Kummissarju jinsab totalment fil-muta. Apparti l-istorja żvelata minn Reuters, din il-ġimgħa komplew joħorġu diversi fatti xokkanti. Fost oħrajn issemma kif Jorgen Fenek, in-negozjant akkużat b'kompliċità fl-omiċidju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, kien lest jiżvela kollox dwar l-iskandlu tal-Montenegro lura fis-26 ta' Novembru tas-sena l-oħra, jumejn qabel il-laqgħa tal-Kabinett Storiku tul il-lejl fil-qalba ta' Kastilja. Din it-talba ta' Fenek kienet ġiet rifjutata u lanqas assistent kummissarju Ian Abdilla ma kien iltaqa' ma' Fenek sabiex jinvestiga l-informazzjoni sensittiva illi kellu u li setet tikxef xibka ta' korruzzjoni fil-gvern.